Huwa dmir ta' kull student li jsegwi kull regola imposta mill-Università ta' Malta b'mod speċjali regoli marbuta ma' testijiet u eżamijiet online. Aħna nikkundannaw kull forma ta' kopjar. Sostnew dan kellima għall-Aqda tal-Istudenti Demokristjani Maltin l-SDM wara li ġie mħabbar li studenti tal-Fakultà tal-Bikom ser ikunu qed ifallu l-eżamijiet tagħhom wara li nqabdet konfoffa ta' studenti illi kienu qed jikkupjaw. Kellima għall-SDM saħqu li l-eżamijiet online kif ukoll dawk li jsiru mid-dar tfasslu sabiex tiġi salvagwardjata saħħet l-istudenti u l-edukaturi. Madankollu insistew li għandhom jiġu imħarsa wkoll l-istudenti l-oħra li ma kellhomx jaqsmu bl-ebda mod ma' dan l-iskandlu li feċ fl-Università ta' Malta. Dan kif ġie deċiż li kull student fl-ewwel sena f'dan il-kors li poġġa dan l-eżami ma jgħaddix u għaldaqstant tonqoslu il-marka medja. Dan kollu seħ wara li l-fakultà kisbet 43 screenshot minn fuq chat ta' Facebook Messenger u għaldaqstant ġie deċiż li kull student jingħata 0 bil-possibilità li jerġgħu ipoġġu għall-eżami tal-Quantitative Analysis for Business, eżami meqjus minn bosta bħala wieħed diffiċli meta kumparat ma' oħrajn. Studenti li ma kinux f'din iċ-ċet esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li stinkaw biex jgħaddu mit-test, iżda spiċċaw weħlu mal-oħrajn minħabba l-kastig kollettiv. Dawn l-istudenti jinsabu imħasba li l-marka tat-test tista' taffettwalhom il-marka medja b'konsegwenza li jitilfu opportunitajiet fil-futur.